Karfina mulei alishtifna دولتي اكويل فرج تلو هنالينا وفي اسمك اهنيسنا نيل صارت لي جربنا في النور خلصني شمولي فوق مودي إن صالحتي توليدك ضيفي ونضفنا متبيض ترونا صابي شيشو الدين صافي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħut il-għodwa tajba ninsabu f'din il-mixja tar-Randan imqaddes. F'din il-mixja li tittenna biex nikkonvertu jew aħjar insiru dejjem aktar nixbħu lil Ġesu permezz ta' talb tas-sawm tal-karità u x'hekk kif qaltilna l-kelma talla f'ras ir-Randan. Ejjew għalhekk iżisħuti nitħejjew għal din l-Ewkaristija li hija żgur mod mill-aqwa l-Ewkaristija ta' kuljum jew wieħed mill-aqwa modi li wieħed jista' jgħix ir-Randan imqaddes. U għalhekk nitħejjew għal quddiesa billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu sejrin noffru da' s-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Mary Spiteri. Ħares Mulej lejn din il-familja tiegħek u għamel li r-ruħ tagħna titħeġġeġ bix-xewqa tiegħek aħna u nitraznu u nżommu l-qies fil-ħtiġijiet tal-ġisem b'ibnek Ġesu Kristu Sina li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-Mulej, bħalma x-xita u bis-silġ jinżlu mis-smewwied u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija l min jiżra' bil-ħobs il min jiekol, hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajjem lill-Alla. Sam responsorjalu ngħidu flimkien. Il-Mulej jeħles il-ġusti midwejja kollha tagħhom. Il-Mulej jeħles il-ġusti midwejja kollha tagħhom. Xandru il-kobor tal-Mulej miegħi. Ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-Mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni ngħidu flimkien. Il-Mulej jeħles il-ġusti midwejja kollha tagħhom. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ il-Mulej u semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu ngħidu flimkien. Il-Mulej jeħles il-ġusti midwejja kollha tagħhom.
Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u bidneħ miftuħa għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom ngħidu flimkien. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Jgħidu il-ġusti għall-għajnuna bil-mulej jismagħhom, mid-dwejja kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin il-dawk bruħhom mifnija ngħidu flimkien. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Inqumu bil-wifqa. Gloria tifir lilek Kristu. Gloria tifir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Gloria tifir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu, toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Dawn minn għalihom li iktar ma jgħidu, iktar jinstemgħu. Tkunux bħalhom, għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela intom itolbu hekk: Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Ma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Naħseb li ħafna minnkom bħali f'da żmien tas-sena tinnutaw iż-sbuħija tal-kampanja tagħna u x'hekk. Aħna l-kampanja tagħna mis-sajf għax-xitwa tgħaddi minn trasformazzjoni sħiħa fis-sajf nixfa arida u fix-xitwa tant sabiħa u x'hekk da żmien u għalhekk jeħtieġ tgħidulu grazzi l-mulej tax-xita li jibgħatilna u tant hija importanti x-xita għax mhux biss tagħtina x'nieklu, imma tagħtina wkoll iż-sbuħija tal-kampanja tagħna. U donnu kultant aħna kull wieħed waħda minna fl-ispiritu tiegħu fil-qalb tiegħu kultant ngħaddu mill-istess esperjenza, ngħaddu minn żmien li nħossu dik iċ-ċerta aridità u nixfa u ngħaddu minn żmien li nħossu mbagħad iż-sbuħija fil-qalb tagħna tal-kampanja tax-xitwa tagħna l-istess u x'hekk. U dawn hekk il-movimenti ħansejħilhom hekk tal-qalb tagħna jew tal-ispiritu tagħna, hekk l-aridità meta taħkimna ma jkun żmien sabiħ u x'hekk kull wieħed u waħda minna nafu li meta taħkimna din iċ-ċerta nixfa spiritwali jew nixfa tal-qalb jew tal-moħħ ikunu żmien pjuttost diffiċli għalina. U għalhekk il-mulej ma nafx tajtux każ x'qalilna fl-ewwel qari tal-lum kemm hu sabiħ. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-sema ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġaluha tnissel u tnibbet u tagħti żerija lil min jiżra u l-ħobs il min jiekol hekk jiġri minn kelmti hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, ma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Mena fi żmien tar-ridità tal-ispiritu eżis ħut il-kelma talla hija bħax-xita u x'hekk. Ix-xita li tinżel fl-art hija wkoll il-kelma talla li tinżel fina eżis ħuti tinżel fil-moħħ u fil-qalb tagħna biex issib dik l-aridità dik l-art nixfa u tibdilha tagħmilha bħal kampanja tagħna art sabiħa,
art li tħaddar, art li tagħti l-frott. Eżis ħuti, però rridu nkunu lesti aħna Però eżis ħuti il-kelma tal-Alla rridu nqogħdu attenti. Għax qegħdin nesperjenzaw anke f'pajjiżna min jaqbad partijiet minn hawn u minn hemm tal-kelma tal-Alla, jinterpretuhom b'mod separat mill-bqija tal-kelma tal-Alla, jinterpretuhom kif jogħġob lilu u flok jagħmel il-ġejt, flok ma jġejb il-ħajja, iġib il-mewt ta' eżis ħuti. Ma ninsewx li anke x-xitan bil-kelma tal-Alla nqeda biex jittenta lil Ġesuta u x'hekk. U allura li ma jiċċavetta li bija għandna ninterpretaw il-kelma tal-Alla hija l-Evanġelju. L-Evanġelju huwa il-kelma tal-Alla, huwa iċ-ċavetta li bih ninterpretaw il-Bibja. Fejn fit-Testament il-Qadim jew f'partijiet oħra tal-Bibja insibu tagħlim li ma jaqbilx ħanejdu hekk mal-Evanġelu, irridu nifhmu li dan kien il-kultura u l-mentalità ta' dak iż-żmien. Jew inkella forsi aħna maħniex nifhmuh sewwa, qegħdin nifhmuh biss b'mod superfiċjali. Mhux hekk jiġifieri, iva mhux faċli dejjem nifhmu l-kelma tal-Alla. Meta l-ħadd ladda rajna li Alla għamel il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħ f'imnifsejh nifs il-ħajja ma jfissirx li verament letteralment hekk. Alla qabad it-tajn u f'forma statwa ta' bniedem u nefaħlu f'imnifsejh biex taħ il-ħajja ma jfissirx hekk. Huwa mod figurattiv kif qed ikellemna Alla. U x'hekk wallu jridu nqogħdu attenti għax huma ħafna anke dawk li forsi kultant jidrilhom jifhmu fil-kelma tal-Alla li jinterpretaw b'mod żbaljat u jagħmlu ħafna ħsara. U flok ikunu dak ix-xita kif smajna li tinżel mis-sema u tagħti il-ħajja, il-kelma tal-Alla jibdruha f'ċita aċeduża eżis ħuti li ġġib il-mewt. U Alla ma jridx hekk. Hemm ħafna partijiet fl-Iskrittura mqazza li kwieħed jieħodhom letteralment ma jkunux dak li jrid jgħid Alla. Ma ninsewx li Alla lil bniedem fl-istorja tiegħu qabdu minn idejh bħal tifel żgħir. Inti l-tifel żgħir ma tieħdux l-università biex tagħlmu. Ma jfissirx li dak li tagħlmu fl-iskola tal-kindergarten jew fl-iskola primarja huma gidba jew huma l-ħażin qed tagħlmu le. Inti tagħlmu skont l-età tiegħu. U tagħlmu tgħinu jikber bil-mod il-mod sakemm jasal l-università jew anke degrees after ta' wara l-università biex niftehmu. Hekk ukoll Alla mexa mal-bniedem. Fit-Testament il-Qadim mexxih bil-mod il-mod. U fit-Testament il-Qadim hemm kemm il-messaġġ li jagħtina Alla li huwa messaġġ qaddis u sabiħ. Però hemm ukoll kultant il-mentalità tal-bniedem li kien għadha ma tiflaħx għal bidliet kbar u Alla jmexxija bil-mod il-mod sa jwassalha fi Kristu. Għalhekk il-qofol u l-quċċata tal-messaġġ li twassilna jinsab fi Kristu. U meta fit-Testament il-Qadim insibu ċerta tagħlim li huwa ma jaqbilx ħanejdu hekk ma dak li jgħid Ġesu, jridu nqogħdu attenti kif ninterpretawh. Qed ngħid dan għax kultant hawn min anke pajjiżna jinqeda bil-kelma tal-Alla biex iweġġa. U dan m'għandux ikun. Dan m'għandux ikun. Fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna ħafna kliem importanti wkoll ta' eżis ħuti ta'. Isimgħu x'qalilna. Intom titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani dawn minn għal-jom li aktar ma jgħidu aktar jinstemaw. Aħna fit-talb tagħna ħsiebna kemm ngħidu. Naħseb li iktar ma ngħid iktar jismani. Qed jgħidilna Ġesu tkunux bħalhom għax missierkom jafx teħtieġu qabel ma titolbu intom. Noqogħdu attenti li ma naħsbux li fit-talb qisna rridu ninfurmaw l-Alla bil-bżonnijiet tagħna, mhux dak l-iskop tat-talb. It-talb mhux aħna nibdlu lill-Alla ngħidu mula jara komandi affarijiet, mela tini dak li neħtieġ, jisna qed nipprova nibdlu inġiel nikkonvinċih biex jagħtini dak li neħtieġ, bit-talb għandu jkun bil-maqlub ta'. L-ewwel qabel kollox it-talb Alla jibdel lilna, aħna nħalluh jibdel lilna, infatti meta jgħidilna l-missierna. Ġesu innutaw ftit missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek fija, ta' jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek fija. Mhux hekk, ikun li trid int fija. Fis-sema u fl-art u f'ħut il-bnedmin ukoll u fid-dinja. Jiġifieri Jeżis ħuti jew noqogħdu attenti biex l-esperjenza tat-talb tagħna tkun ukoll esperjenza ta' smieħ. Ta' smieħ. Nisma' x'għandu x'jgħidli Alla. Ngħidu mulej hawn jien ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Mulej jien tista' tibdilni u jien irid inħallik tibdilni. Tagħmilni dejjem aktar nixbaħ lil Ġesu ibnek. Tagħmilni dejjem aktar
iben den bint denja tiegħek. Malek nitolbuh bil-qalb illum il-mulej Ġesu ta' biex jagħmilna rġielu nisa ta' talb ta'. Għax dik l-ikbar grazzja li jista' jagħtina mhux jagħmilna rġielu nisa li ngħidu ħafna talb, inpattbixu ħafna, ma jagħmilna rġielu nisa ta' talb. Jiġifieri li quddiem il-mulej ngħidulu l-ħtiġijiet tagħna, però b'mod speċjali ngħidulu tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. It-talb tagħna jkun ukoll mument ta' skiet li fejn nħallu l-Alla jidħol fina, jgħammar fina, jibdilna, jagħmilna uliet skont il-qalb tiegħu. Kieġobkom nqummu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies, il-mulej Ġesu qalilna li l-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Nitolbu lill-Missier il-ħniena biex aħna nilqgħu id-don tal-kelma li tħabbrilna ħasseħ fina ir-rida tiegħu u ngħidu. Missier ikun li tritent, ngħidu flimkien, missier ikun li tritent. Għall-Ministri tal-kelma biex jagħmlu ħidma ta' katekeżi li twassal għaċ-ċelebrazzjoni bil-fidi tas-sagramenti nitolbu. Missier ikun li tritent. Għall-bnedmin kollha biex iwarbu l-vjolenza u japprezzaw u jgħixu id-don tal-maħfra nitolbu. Missier ikun li tritent. Għal kull minhom taqqal bil-problemi tal-ħajja biex isib kuraġġ u faraġġ fil-kelma setana tiegħek nitolbu. Missier ikun li tritent. Għalina biex nitalmu li t-talb ma jfissirx li nfittxu lilek meta niġu bżonnok imma fuq kollox biex nirringrazzjawk u nfaħruk nitolbu. Missier ikun li tritent. Nkomplu nitolbu għax-xita f'dan l-istaġun tax-xita u xek biex imur jagħtina xita tal-art li jartna teħtieġ, ngħidulu grazzi ta' dak kollu l-għamel magħna anke tax-xita li bagħtilna. Eżis ħuti nitolbu wkoll għal ħutna ħafna ħutna ma' quddiem magħna permezz tat-televiżjoni u tar-radju ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu b'mod partikolari għall-anzjani, għall-morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali. Nitolbu għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Hekk ngħidulhom li qegħdin jagħmlu missjoni importanti jibsa imma bil-għajnuna tal-Alla il-mulej jieqaf magħhom magħkom. Nitolbu għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, nitolbu wkoll għall-emigranti. Ħafna emigranti li jkunu maqudin magħna f'din il-quddiesa. Ejjew fi skiet li l-mulej nofrulu it-talba personali tagħna. U Alla missierna, ismana meta nsejħulek, aħfrinna dnubietna u ħarisna fl-imħabba tawliet is-saltna tiegħek bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej inżuniti u dunub tiegħi neħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħallieq li tista' kollox ilqa' dawn l-offerti li ġibna quddiemek mill-frott li int innifsek tajtna fit-tjubitek, int li pprovdejthomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet tagħna ta' din il-ħajja fil-ħnina tiegħek għamel li jista' jinbidlu f'għajnuna għalina għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna.
il-mulej ma'kom. Nerfew lubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int tas-saħħa ta' wliedek, waqt ġdejt wis-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħ oħtna Mary Spiteri. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula aqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għaddejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħani. B'soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wisħefni. Ħenna li, ja ħenna li, o Ġesu, Skur għad manżini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar diħa ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis palkiku ma konċ tiegħi tissir. Ħenna li, ja ħenna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasna jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Ħenna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek, qalb wiskif
Ramas Halit. Waqt li inti ħajti somni f'qalbek bozzat ħabib. Henna lija, o Ġesu, sur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Ngħidulu grazzi lil Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkarissija fil-bidu ta' dan il-jowm, u bil-wieqfa nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu bis-saħħa tal-misteri qaddisa li bihom tqarbilna, rażżan fina mulej il-ġibdiet tal-art u għallimna nħobbu l-ħwejjex tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna ta' pienu vomitana l-maletin, għafdarek ġenana, għax inti tilqana. Madonna ta' pienu u dimek herqana, ġenana nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.